Il-kumpanija Trelleborg ħabbret pjan ta' estensjoni tal-operat tagħha u tmexxija tal-kumpanija spjegat dan l-investiment lill-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara li għamel fil-fabbrika. Fil-fatt, din il-kumpanija se tkun qiegħda tespandi l-ispazju ta' produzzjoni tagħha b'total ta' 6,355 metru kwadru wara li għamlet investiment ta' 15 miljun euro fl-aħħar 5 snin. Din il-kumpanija tipproduċi 25 miljun O-ring fil-ġimgħa li sussegwentament jiġu esportati fis-swieq barranin. Fiż-żona industrijali ta' Ħalfar, il-Prim Ministru Robert Abela fisser is-settur tal-manifattura bħala pilastru ewlieni tal-ekonomija Maltija li wera reżiljenza waqt kriżi dinjija li ġabet il-pandemija. Il-Prim Ministru qal li b'total ta' kważi biljun euro, is-sena l-oħra s-settur tal-manifattura kellu valur miżjud ftit ogħla mis-sena ta' qabel, filwaqt li fil-bqija tal-Ewropa il-valur miżjud tal-manifattura naqas b'6.5%. Spjega li filwaqt li madwar l-Ewropa naqsu l-ħaddiema fis-settur tal-manifattura, f'Malta kienet irreġistrata żieda. F'dan il-kuntest, il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għal politika li adotta l-Gvern Malti meta għażel li qatt ma jmur għall-lockdown. Il-Prim Ministru Robert Abela esprima wkoll il-viżjoni ambizzjuża li sal-aħħar ta' din il-leġislatura fis-swieq tal-manifattura pajjiżna jirreġistra beħ ta' aktar minn biljun euro. Din is-sena il-kumpanija Trelleborg qiegħda tiċċelebra 60 sena mill-ftuħ tagħha f'pajjiżna. Kien bdiet b'60 ruħ fil-Marsa u issa tqalla l-ħobża ta' kuljum lil 300 ħaddiem. Il-Prim Ministru esprima l-fiduċja tiegħu u tal-Gvern f'intrapriżi bħal Trelleborg li ilhom 20 ta' snin jaħdmu f'pajjiżna u ħadmu qatih sabiex itejbu l-ħajja tal-komunità tal-madwar. Qal li għalhekk ħaqhom kull tip ta' għajnuna. F'din iż-żjara, il-President tal-Operat Globali ta' Trelleborg, Gordon Micallef, qal li l-kumpanija niedet mira ambizzjuża ġdida li se tara l-grupp inaqqas bin-nofs l-emissjonijiet tal-karbonju sal-2025. Micallef wera l-apprezzament tiegħu lejn l-għajnuna li tal-Gvern fil-pandemija. L-għajnuna importanti ħafna. Pereżempju, meta d-domanda għal prodotti tagħna naqset ħesrem is-sena l-oħra mħabba l-pandemija, l-għajnuna li rċevejna kienet importanti biex l-ewwel nett nissalvagwardjaw ix-xogħol tan-nies tagħna ma kif ukoll nżommu t-talent biex inkunu lesti għal meta d-domanda tiġi u kif nafu ġiet b'saħħa kbira. Min-naħa tiegħu d-direttur maniġerjali tal-kumpanija qal li fl-anniversarju ta' kumpanija globali bħalma Trelleborg huwa biex xieraq li jiġi rikonoxxut il-kontribut tal-ħaddiema tal-kumpanija. The investment in the expansion of our facilities here in Halfar will ensure that we keep developing people, skills and products, thereby helping to secure the long-term future of Trelleborg here in Malta. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru f'din iż-żjara kien hemm il-Ministru l-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri u l-Ministru l-Enerġija l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli.